Ħadd il-palm. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 19, versi minn 28 sa 40. F'dak iż-żmien Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm miexi quddiem l-oħrajn. U meta wasal qrib Betfaġe u Betanja ħdejn l-għolja li jgħidula taż-Żebbuġ, bat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Morru fir-raħal ta' Biswietna, kif taslu issibu felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuqu, ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom għalfejn qegħdin tħolluh, ejdulu li l-mulej għandu bżonnu. Dawk li kienu mibawta marru u sabu kollox kif kien qalilhom. Huma u jħollu l-felu, is-sidien tiegħu qalulhom: għalfejn qegħdin tħolluh il-felu? U huma wieġbu: għax il-mulej jeħtieġu. Imbagħad ġiebu l-felu lil Ġesu, edu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuqu. Huwa u għaddej firxu l-imnatar tagħhom fit-triq. Xejn imbagħad kien qorob lejn in-niżla tal-għolja taż-Żebbuġ, il-kutra kollha tad-dixxipli bdiet tfaħħar lill-Alla bajjat ta' ferħ u bleħen għoli għall-ġubijiet kollha li kienu raw, u bdew jgħidu: Imbierek is-Sultan li ġej f'isem il-mulej, sliem fis-sema u glorja fil-għoli tas-smewiet. Xi ħut mill-Fariżej li kienu qalb il-folla qalulu: Mallem, ċanfarhom lid-dixxipli tiegħek. Iżda hu weġibhom u qal: Ngħidilkom jien, jekk jisktu huma jgħajjat il-ġebel. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu mar Ġerusalemm fil-waqt li kien jaf b'ċertezza x'kien qed jistennieh hemmhekk: tradiment, rifjut u tisliba. In-nies ta' Ġerusalemm madankollu kienu lesti biex jagħtuh it-tislima li kien jixraqlu re messjaniku. Ftit kienu qegħdin jarfu x'kienet se tiswilu lil dan ir-re biex isaltam b'imħabba qaddisa u b'ġustizzja fir-renju tiegħu. Id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm rike fuq felu ta' ħmara wetqet il-profezija messjanika ta' Zakkarija li nsibu f'kapitlu 9 vers 9. Ifraħ kemm tiflaħ bint Sion, għajjad bil-ferħ bint Ġerusalemm. Ara, is-Sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u rike fuq ħmara, fuq felu ta' ħmara. Ġesu jidħol Ġerusalemm umli u ġwejjed bħala r-re messjaniku li jġib ir-rebħa u l-paċi lil poplu kollu. Dik ir-rebħa u l-paċi kienu se jkunu imwettqa b'mod permanenti fis-salib u fil-qawmien mill-mewt ta' Ġesu li kienu se jseħħu fi ftit jiem fi żmien il-festa tal-Għid. F'Salm 24 insibu passaġġ profetiku ieħor li hu l-eku ta' din il-purċissjoni trionfali tar-Re tal-Glorja. Intrefaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Ġesu Kristu ġi biex iġibidna is-saltna ta' Alla. U il-veru Re li offrilna il-paċi, il-ferħ u l-ħajja ta' dejjem
lilna li rridu nilqaw u naċċettaw is-saltna tiegħu. U f'qalbek, ir-Re tal-Glorja isib il-bibien miftuħa li jilqawh ħalli jsaltan fik. Fil-ħitan tad-dar spiritwali tiegħek jinstema' l-eku ta' tifħir u ta' glorja lejn Ġesu is-Sultan. Mulej Ġesu Kristu, kun dejjem int ir-Re tal-qalb tiegħi u dak li tikkmanda ġewwa dari. Marija, Sultana tas-sema u tal-art, u ir-Re Divin, ħalli l-qalbi tintela b'dik il-paċi li wedna ibnek, ħalli f'ħajti insib il-vera ferħ fil-preżenza tiegħu bħala Sidi u tiegħek bħala u Sultana, issa u għaż-żmien li ma jintemm qatt. Amen.